Zizi, kif inti? Ara baba, lesta biex issajjar? Kif int Nunu? X'qed iddoqsa bih? Fejnu tetu? Ara fejnu? Moħħok hemm b'dak il-ballun? U dan min għadda jiġri? Ġiġi kien? Kika hawn qed tbitter xi ħaġa ġdida u Meme hawn ukoll. Lesta għall-eżerċizzju. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna! Hello tfal, illum qed inħossni vera ferħana u tafu għaliex tfal. Għax il-bieraħ kelli eluq snini. Taf kemm kienet ġurnata tajba u ġew in-nannit kollha u l-kuġini u għamilna festin mill-isbaħ flimkien. U għadni sal-lum naħseb fuqha. Però fil-għaxija mbagħad kont qiegħda fis-sodda u bdejt nibża. Kont qiegħda fid-dlam u f'daqqa waħda nisma' ħoss kbir u ma nafx kien lanqas idea. U bqajt taħseb fuq ukoll tafux. Kemm beżżani. Kultant ġo fina nħossuna żgħar. Meta jkollna problema din tibda tidher kbira f'rasna isa ssir mostru ġigantesk. Imma tafu x'inhu s-sigriet? Jekk dik il-problema kbira tgħidha lil mama jew lil xi ħabib, il-problema issir żgħira bħal bużżieqa illi tinfaqa. Paff! U l-biża' tisparixxi. Tetu jinsab fis-sodda imma ma jistax jorqod, qalbu qed tħabbat sitta bubum bubum. Tetu qed iħares lejn il-ħajt. Fuq il-ħajt hemm dell iswed u kbir. Imma għandu forma stramba, qisu mostru b'idnejn kbar u snien bil-ponta. X'jirtot Tetu? F'rasu dan huwa mostru vera. Tetu jiġbed il-liżar u jatti rasu. Jixtieq jisparixxi. F'dak il-ħin jidħol Nunu. Nunu jara lil Tetu jirtrott taħt il-liżar. Jersaq ħdejh u jmislu spaltu. Tetu jaqbeż bil-biża'. Imma mbagħad jara li huwa Nunu. Tetu jipponta subaħ lejn il-ħajt, lejn id-dell il-kbir u jagħti għajnejh bidejh. Nunu jħares lejn il-ħajt u jara d-dell il-kbir. Imbagħad Nunu jħares lejn il-mejda taħdejn is-sodda. Hemm lampa żgħira mixewla u quddiem il-lampa hemm ġugarell żgħir ta' dinożawru. Nunu jmur ħdejn il-lampa u jmexxi d-dinożawru żgħir. Nunu jneħħi d-dinożawru u d-dell jisparixxi. Ara Tetu qed jgħidlu, mhux mostru kbir, ġugarell żgħir. Tetu joħroġ minn taħt il-liżar u jħares lejn il-ġugarell ċkejken. Imbagħad jħares lejn il-ħajt. Vojt u jibda jidħak. Ferħ kbir. Biża'. Ħbieb. Kuraġġ. Meta ħaġa tkun wis fil-għoli, jinżar wis u ma nilħaqix. Meta ħaġa fil-baxx ħafna, nara kif u ma nirfisix. Nara kif u ma nirfisix. Fil-baxx, fil-għoli. Meta tidħol minn ġob bwiesa, ħares sew biex ma titfixkilx. Iżda jekk il-bieb huwa dejjaq, dula ġemba biex ma teħilx. Dula ġemba biex ma teħilx. Wiesa, dejjaq. Meta nara la safar fis-sema, jidru żgħar għax huma mill-bogħod.
Iżda kif dawn joqorbu lejja jibdew jikbru bil-mod il-mod, jibdew jikbru bil-mod il-mod. Fil-qrib, fil-bot. Ħafna drabi il-biża' tagħna tkun qisha dell. Illum se nagħmlu craft ħelu biex niftakru x'għandna nagħmlu bl-emozzjonijiet tagħna. Għandkom bżonn karta u kuluri. Fuq naħa waħda tal-karta pinġu bużżieqa kbira ħafna. Din hija l-bużżieqa tal-ferħ. Pinġuha b'kuluri sbieħ, isfar, oranġi u roża. Ġo fiha tistgħu tpinġu l-affarijiet li jferħukom. Ġelat, il-baħar, il-ħbieb. Din il-bużżieqa rriduha tibqa' kbira u ttir il fuq. Fuq in-naħa l-oħra, isfel net, pinġu bużżieqa żgħira, ċkejkna bil-lapes. Din hija l-biża' jew id-dwejjaq. Ġo fiha hemm l-affarijiet li jbeżżawkom, bħadlam pereżempju. Issa qbdu l-gomma. Tafu x'tagħmel il-gomma hux? Puff! Tassar! Din il-gomma hija l-kliem tagħna. Meta nitkellmu mal-mama jew mal-papa fuq il-biża' tagħna, aħna nkunu qed inħassru l-bużżieqa żgħira. U hekk ma tibqax iddejjaqna. Mela ferħ kbir u biża' żgħira li ser inħassruha ta'. Illum tħallna ftit ġo qalbna. Skoprejna li l-emozzjonijiet għandhom daqs ukoll. Il-ferħ għandu jkun kbir daqs muntanja u l-biża' dik nistgħu nagħmluha żgħira daqs nemla jekk niftħu qalbna ma' nies illi jħobbuna u jridulna l-ġid. Narakom għall-avventura li jmiss. Ciao ciao! Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġaw narawk, nispera tkun ferħan, għax samaħna nerġaw narawk, nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merħba, mallum saħħa ċaw ċaw. Darb'oħra nilqawk għandna imma llum ser ngħidu ċaw.